Bosta kunjomijiet Maltin imorru lura anki sa żmien innormanni meta l-maġġor parti tal-popolazzjoni Maltija kienet għada prattikament qarbija tal-filwaqt li uħud mill-eqdem kunjomijiet li għandna llum jidhru fil-lista ta' dawk irreġistrati biex jagħtu servizz fid-difiża ta' Malta fis-seklu 15. U issa, il-kunjomijiet Maltin li minn dejjem kellhom l-emblema tagħhom ħadu xejra għal kollox diġitali b'immaġini moderni li tirrispetta l-oriġini ta' dawn l-emblemi. Net News itkellem ma' John Gallia, disinjatur diġitali li ħoloq dawn l-emblemi tal-kunjomijiet bħala forma diġitali u li jinsabu disponibbli kemm fuq is-sit kunjom.com u kif ukoll fuq il-paġina ta' Instagram kunjomijiet. Apparti milli nuħu Agostin noħloq diżinji ġodda, nuħu hekk naqdaq xejn kif tgħid arti diġitali, nistgħu wkoll noħloq ċertu aċċessibilità għal min jinteressa ruħu, jixtieq jagħmel naqa' riċerka fuq il-kunjomijiet xi ħaġa bażika, għax insib xejn nibsa biex insib l-informazzjoni qed mela għal xiex ma nipprovax noħloq ċertu area digitali fejn in-nies jistgħu iktar faċilment isibu l-informazzjoni fuq il-kunjomijiet tagħhom. John Gallia stqar ma dan l-istazzjon li ħafna jfittxu dwar il-kunjom tagħhom u bosta dawk li qed jidħlu jimerħu ix-xogħol li qed jagħmel hu. Il-kunjomijiet Maltin interessanti għax mhux bil-fors nkunu nafu minn fejn ġejjin, ċertu lingwi oħrajn jisom mingħajr ma trid huma iktar faċli tinduna x'inhuma, nagħtu mod il-kunjomijiet Ingliżi bħal Smith u hekk huma mill-okkupazzjoni jew minn fejn ġejjin jew pereżempju Johnson it-tifel ta' John. Bil-Malti hemm iktar ċertu taħlita u hekk ta' kulturi mill-Ewropa, mill-Afrika ta' fuq, mill-Greċja u anke mill-Lvant. John Gallia spjega magħna li din l-inizjattiva leħa għandha wkoll skop filantropiku. Qed il-flus li naqla minnhom wara li nħallas ispejjeż tal-printing u forsi daqsxejn tal-website, il-maġġor parti tal-profitti din imorru għall-karità. Issa l-karitajiet għadni m'iniex ċert eżatt qed nikkontattja ċerti nies nitkellem magħhom, però importanti li jmorru li karitajiet ibqgħu li qed jgħinu l-familji. James Aronellu, Net News.